jekk minn għalik illi hawn Malta hawn it-traffiku sejjer żball. Mhux minnu dak li qed tajt m'hawnx traffiku. Dan dejjem skont l-Europarlamentari Laburista Daniel Attard illi tenna li mhux minnu li hawn it-traffik f'intervista illi saritlu fuq One fil-preżenza tal-Ministru tat-Trasport Chris Bonet. Ngħidu xi traffiku żdied, jiena irrid nara studju dwar kemm it-traffiku fil-verità żdied. Surrealment dan huwa kliem l-Europarlamentari Laburista Daniel Attard minkejja l-fatt illi fil-verità jeżistu numru ta' studji mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika illi juru iż-żieda fil-vetturi illi kellna f'pajjiżna. Wieħed ippubblikat fi frar tal-2024 illi jgħid li l-vetturi liċenzjati f'Malta żdiedu b'aktar minn 115,607 bejn l-2014 u 2024. Bl-Uffiċċju tal-Istatistika jippubblika studju ieħor propju fit-30 ta' Lulju tal-2024 illi wara li fit-tieni kwart tas-sena tal-2024 vetturi liċenzjati żdiedu b'765, ċoe bi 63 vettura kuljum. Fejn kompla jgħid illi mhu veru xejn li l-infrastruttura ta' pajjiżna qiegħda qar milli kienet u dejjem qed tkompli tigrava, ċoe illi l-korpi kostitwiti fost oħrajn il-Kamra tal-Kummerċ flimkien mal-gazzetti lokali qed jiktbu wkoll. Nistgħu niftakru illi sa 5 snin ilu għaliex naħsbu li l-infrastruttura qegħdin qar milli konna mhu veru xejn ta'. Intant skont l-MP favorit għal pil-faxxa ta' Joseph Muscat, illum il-ġurnata l-maġġoranza tal-istudenti universitarji m'għadhomx isibu konġestjoni ta' traffiku sabiex jitilgħu fit-tramuntana ta' Malta fost oħrajn lejn ir-Rabat, l-Imtarfa u Ħaddingli. Dan għaliex dejjem skont Daniel Attard it-traffiku illum qiegħed ħafna aħjar minn 5 snin ilu. Jiġifieri aħjar minn żmien lissa deputat mexxej Laburista Ian Borg meta kien jokkupa l-kariga ta' Ministru ta' Traffiku. Skont Attard m'hawnx problema ta' traffiku ma' suċċess ekonomiku għaliex hawn familji illi għandhom ħafna aktar karozzi. Tistgħu tgħidu li kif konna nsuqu dak iż-żmien u allura nwiġbu għall-mistoqsija żdied it-traffiku jew ma żdiedx. Għandna sfidi ġodda, l-ekonomija kibret u għax l-ekonomija kibret żdied ix-xogħol u żdied is-suċċess ta' kulħadd ta' kull familja oħra. Llum familja minflok għandha karozza jew tnejn għandha 4 jew 5. Xejn Riolo għal Net News.